Il-passat jgħin lill-futur. Din kienet is-sitwazzjoni f'Ħallu għal-4 filgħodu. Karozza tal-linja mill-antiki tipprova tiġbed bendi bass tal-arriva. Sitwazzjoni li ħolqot konfużjoni u konġestjoni. Dan l-inċident seħħ 24 siegħa biss wara li s-Sindku ta' Londra Boris Johnson ftaħar li neħħa l-bendi buses mill-kapitali Ingliżi u għadda bon f'Malta. Broken-backed diplodocus of a bendy bus jackknifed over our yellow box junctions like a beached whale as it was, which was made. Where was the bendy bus made? Now clogging up the streets of Malta, I'm delighted to say. F'Diċembru tal-2011 f'artiklu f'theguardian.co.uk, Johnson kien qal li ser jagħti biħġaru l-aħħar tislima lil bendi buses. U kif nafu l-koll, 7 xhur wara f'Lulju tal-2011 uħud minn dawn il-bendi buses spiċċaw f'pajjiżna. Dakinhar f'ċerimonja li swiet €80,000, il-Ministru Ostingat kien iddikjara hekk. Żmien tal-bużullotti għadda. Fl-aħħar ftit sigħat li l-leminija ta' Ostingat u issa kandidat nazzjonalista Manuel Delija baqa' jiddefendi il-bendi buses. Jiena naħseb li it-gergi fuq il-bendi buses kien xi ħaġa tal-bidu għaliex naturalment mhux xi ħaġa li faċli ssuqha. Kien hemm ftit diffikultajiet tal-bidu, mhumiex buses li partikolarment waħlu traffikanti, jien argumenta li jgħinu traffic. Sa dan it-tant permezz ta' billboard il-Partit Laburista reaġixxa b'mod immedjat għall-iżviluppi tal-aħħar sigħat. Bosta kienu wkoll ir-reazzjonijiet fuq Facebook. F'ritratt minnhom Ostingat jidher liebes ta' Austin Powers, bendi bus warajh. Ritratt ieħor juri lil Boris Johnson jiftaħar li ħeles mill-bendi buses, filwaqt li Ostingat qed jipponta subajh u jgħid bellajthom lilek. U ma naqsux ritratti tal-bendi bus għaddejjem imma ġenb il-billboard tal-Partit Laburista. Telefonati li daħlu f'One News jikkonfermaw li dan ma kienx l-unika inċident bendi bus matul il-jum tal-4 f'pajjiżna.